Huwa diżappuntanti li l-Ministeru tas-Saħħa u s-Sovrintendenza tas-Saħħa Pubblika qed ipoġġu interessi finanzjarji qabel is-saħħa tal-Maltin. Sostna dan il-Malta Health Network, organizzazzjoni li tiġbor fiha mal-40 għaqda mhux governattiva li jaħdmu fil-qasam tas-saħħa. Fittra miftuħa l-Ministru tas-Saħħa Chris Fearn u l-Superintendent tas-Saħħa Pubblika l-Professur Charmaine Gauci, il-netwerk esprima d-diżappunt tad-deċiżjoni tal-Gvern li jirtira l-avviż legali li projbixxi t-tipjib f'inqas minn 10 metri minn fejn ikun servut l-ikel. L-esperti mediċi qalu l mebda dejta li tappoġġja r-raġunament tal-Gvern li tneħħija tal-projbizzjoni fuq it-tipjib tejn ir-ristoranti, anzi pjuttost bil-kontra, għaliex studju li sar din is-sena fil-Korea t'isfel wara li ma kien hemm ebda effetti negattivi fuq ir-ristoranti wara id-dħul tal-projbizzjoni fuq it-tipjib. Skont ħarriġ ma' 80% tal-popolazzjoni adulta f'Malta ma tpejjibx. L-esperti qalu li t-tneħħija tal-avviż legali mill-Gvern mhux biss qed tippromuovi t-tipjib iżda qed tpoġġi familji sħaħ f'periklu mitħaħen tas-sigaretti u ma tħallihomx igawdu ikla fuq barra f'dawn ix-xhur tas-sajf. Għaldaqstant l-esperti mediċi appellaw biex l-awtoritajiet ibidlu d-deċiżjoni u tinżamm il-projbizzjoni tat-tipjib f'inqas minn 10 metri minn fejn ikun servut l-ikel.